Kull karozza tat-taksi issa hija magħmra b'sistema ġdida ta' meter li apparti li se jtejjeb is-servizz li jingħata minn tat-taksis il-bojot se jkun qed juri wkoll trasparenza. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport Ian Borg fejn flimkien ma' numru ta' xufiera huwa sostna li issa t-taksis f'Malta se jkunu bħal dawk ta' barra. Appellajt il-xufiera illi nirringrazzjahom għax fehmu u għattilhom biex intom tejbu s-servizz tagħkom tkunu iżjed kredibbli, hemm bżonn indaħlu trasparenza, hemm bżonn indaħlu serjetà permezz ta' dis-sistema. Hemm diversi miżuri oħra fis-sistema illi ħadd tkun qed tgħin lill-passiġġiera, nirringrazzjahom, nifraħilhom talli ħadmu grazzi wkoll il-Transport Malta u din hija parti mir-riforma iżjed wiesa sabiex insaħħu s-servizzi provduti fis-settur tat trasport. Is-sistema installata fil-karozzi se tkun ittaqra l-veloċità li jkunu qed isuqu x-xufiera u d-distanza fost oħrajn. Liema informazzjoni se tingħadda wkoll lill-operaturi tat-taksis u Transport Malta. Kull karozza se jkollha wkoll il-faċilità tal-Wi-Fi filwaqt li fit-tmiem il-vjaġġ kull min se jagħmel użu minn dan is-servizz se jkun qed ingħatalhom irċevuta fiskali. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Maltija tat-Taksis Bojot Alfred Parċ kellu kliem ta' apprezzament. Is-servizz qed intuħ dejjem mill-aħjar, idhom moderni, imma affarijiet mal-Ministeru qegħdin nitkellmu tagħna ħafna minnhom għax minn tlax tagħna iktar minn 8 diġà qegħdin jaħdmu uffiċjali u jonqosna 4 kemm jiġu ammendati, imma miftemin fuqhom miftemin. U s-servizz dejjem jitjieb u magħna nħoss li jonka n-nies lokali u n-nies hekk qed ifittxuna x'hemm it-taxi booths, hemm kollox, hemm min jafdaw u hemm is-servizz kollu.